Ta' kull sena, il-pantomima tiġbed lejn l-Istitut Kattoliku fil-Furjana mijiet ta' nies. Il-kumpanija Teatru Rjali ilha għal dawn l-aħħar 17-il sena ittella dan l-ispettaklu li din is-sena se jdur mal-karattri ta' Frozen. Pawlu Testa, il-moħħ wara din il-pantomima, qal li l-pantomima rat tibdil kbir u waqt li żammet l-elementi tradizzjonali fija bosta innovazzjonijiet li jiġbdu n-nies minn sena l sena. Però ovvjament, aħna ntu interpretazzjoni ta' pantomima anka li semek tara li semu wix Frozen kif in propja, era FRW Zin, Zerajen, ġviri. U bażikament l-istorja ta' Elsa u Anna ġviri hija EDM, però mbagħad iżżid magħha għandek nisiex pantomima jkollok il-liċenzja l-istorja tista' tqallibha kif. Is-Sur Testa qal li l-pantomima ta' din is-sena hija kkaratterizzata wkoll battuti politiċi li jagħmluha fost l-aktar popolari fil-Gżejjer Maltin. Però ikun hawn nies mill-ġiġnaħat ġifieri jitqu torik kemm aħna poplu wkoll matul li kapaċi nitqu biex nidlu bina nfusna li hija xi ħaġa tajba ġifieri. U jkunu qed jistennewhom l-battuti politiċi, speċjalment dak li jkunu l-iktar tal-mument. Il-pantomima dejjem iddur mad-dama meqjusa bħala reġina tal-ispettaklu. Iżda xi rwol għandha din is-sena? Olaf, li huwa l-snowman. Issa, dejjem ikun raġel, jew jien, liebes ta' mara tajjeb, u dejjem ikun relatat ma' wieħed mill-karattri. Din id-darba flok huwa jew whatever huwa il-mara ta' Olaf, u allura hija Miss Laf. Waħda mir-regoli tal-pantomima hija l-frażi marbuta mad-dama li taqqat l-udjenza mal-atturi u l-karattri fuq il-palk. Mill-affarijiet tradizzjonali tal-panto hija dik li jgħidu il-callback sewwa. Issa li jiġri id-dejjem kull meta toħroġ on stage in-nies iridu jgħidu frażi. U din is-sena l-frażi tagħna hija ġbejna radba mazza ibsa u dik il-mara x'inhi l-ibsa. U allura kull darba għandek din l-interaction mal-udjenza. Ir-rappreżentazzjonijiet ta' din il-pantomima jieqgħu sejrin sal-ewwel ġimgħat ta' Jannar.